Il-kult ta' Santa Katarina tal-Alexandra huwa b'saħħtu ħafna fin-nofsinhar tal-Gżejjer Maltin fost l-oħrajn, partikolarment b'żewġ parroċċi dedikati lilha fiż-Żurrieq u f'Ċitta Beland, iż-Żejtun. Dan il-kult intażel bħala tema l-wirja reliġjuża li tittella kull sena mill-parroċċja ta' Santa Katarina taż-Żejtun għal Żejt iż-Żejtun fit-tmiem il-ġimgħa l ġejja fl-Oratorju tas-Sagrament biżwit il-Knisja Arċipretali. Paul Zammit, wieħed mill-organizzaturi, elabora aktar dwar x'wieħed jistenna mill-wirja Prudence and Vigilance Virgo Katarina. Wieħed jista' jsib ħafna affarijiet fuq dil-qaddisa minn statwi, inċiżjonijiet, santi minn diversi pajjiżi madwar id-dinja. Kif l-artisti, speċjalment l-artisti u l-inċiżjonisti li kienu jagħmlu dax-xogħol fuq il-ħajja tagħha bħall-Russija, diskuta mal-filosofi u diversi suġġetti oħra madbutin mal-qaddisa. Fost l-eżebit li jispikkaw naraw żewġ minjaturi tal-vari titolari taż-Żurrieq, xogħol kanonku Giuseppe Portelli u taż-Żejtun, xogħol Nazzareno Gawċi magħruf bħala d-Diżma, u minjatura fil-karta pesta ta' Santa Katarina mill-Lecce b'kolonna skulturata fl-injam. Kollezzjoni partikolari eżebita hija dik ta' inċiżjonijiet ta' Santa Katarina li jmorru lura sas-seklu 16, ħafna minnhom fuq pitturi ta' Peter Paul Rubens. Ma jonqos ukoll xi xogħlijiet fir-rakmu, fosthom badna l-ora rakmata bid-deb b'Santa Katarina, xogħol tipiku Franċiż li minn wara jirraffigura lill-Kunċizzjoni. Din il-wirja nfetħet minn Nunzju Apostoliku Alessandro Del Rico l-4 fil-għaxija u tibqa' miftuħa sal-ħadd filgħodu. Intant, Zammit tem jitkellem dwar il-purċissjoni bil-vara artistika ta' San Mikil fiż-Żejtun li ħarġet fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet wara nuqqas ta' 35 sena. Din l-istatwa li hawn iż-Żejtun saret fl-1932 minn Wistin Camilleri Kawki li għandu discendenza bil-ġenituri tiegħu kienu Żwieten u kien ħadem din l-istatwa. Wistin jgħid li sbaħ statwa waħda mill-isbaħ statwi li qatt tagħmel. U kienet ħadet post oħra antika ħafna li kienet tal-injamlu qiegħda fil-mużew l-istatwa ta' San Mikil. U wara 35 sena nerġa' daret taż-Żejtun il-ħadd 23 ta' Settembru. Din il-festa tittella mill-Fratellanza ta' San Mikil li ħadmet mhux ftit biex irnexxilha ġġib il-permessi ekklesjastiċi neċessarji biex reġgħet ħarġet il-purċissjoni.